Hemm bżonn li b'mod immedjat tintrefa' r-responsabbiltà politika fil-waqt li flimkien nistgħu naħdmu ħalli mmexxu r-riformi kollha li hemm bżonn sabiex il-pajjiż jirritorna għan-normalità. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta beda sensiela tal-laqgħat mal-imsieħba soċjali membri fl-MCSD fid-dawl tal-mument delikat li jinsab fih il-pajjiż. Din kienet l-ewwel laqgħa għal dawn il-unions u l-korpi kostitwiti minn mindu sejħet laqgħa urġenti nhar it-tnejn segwita minn laqgħa direttament mal-President u issa kien Adrian Delija nnifsu li ħad l-inizjattiva u stieden lill-imsieħba soċjali għal din il-laqgħa importanti. Adrian Delija qal li din mhix sitwazzjoni normali u ma nistgħux naġixxu daqs li kieku business as usual. Għalhekk hemm bżonn ta' pjan medium term kif ukoll azzjonijiet immedjati biex niżguraw ir-riformi meħtieġa. Kif spiċċat il-laqgħa Net News ħar reazzjonijiet tal-unions u l-korpi kostitwiti li attendew fosthom l-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM. Jikkummenta it-tabib Martin Balzan. Kien hemm diskussjoni kostruttiva ħafna f'dak li hu x'ħan italmu minn din il-kriżi u x'għandhom ikunu d-direzzjonijiet fl-istituzzjonijiet kif jiġu riformati. U naħseb kienet diskussjoni ħelti ħafna. Wara li intemmet il-laqgħa Net News ħanke reazzjonijiet ta' Abigail Mamo f'isem il-GRTU. Tant għandna affarijiet importanti li rridu niddiskutu, tant ħajjaħdulna żmien u tant ħajjaħdulna enerġija biex niddiskutuhom l-importanti li nibdewhom minn issa. Ġifieri aħna napprezzaw l-attitudini li isma' ja nibdew id-diskussjoni. Id-diskussjoni importanti ħafna li ssir mal-oppożizzjoni għax l-oppożizzjoni hi għodda importanti biex noħorġu mill-kriżi. U għaldaqstant iva, din id-diskussjoni trid isseħħ. Arthur Muscat kellem f'isem l-MEA, l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem. Il-kap tal-Oppożizzjoni tagħna ħafna spjegazzjonijiet. Fehmu wkoll il-pożizzjoni tagħna għax aħna llum ġejna biex spjegajnilu aħna wkoll x'qegħdin naħsbu fuq dis-sitwazzjoni, semana u għamilna dibattitu kostruttiv ħafna. Għal din il-laqgħa attenda wkoll Josef Buġejja, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union. Hija inizjattiva tajba, aħna minn dak ċevejna l-inviti l-bieraħ mill-ewwel aċċettajna, bħala Workers Union qegħdin ngħidu dwar l-għaqal li għandu bżonn il-pajjiż il-kawtela biex nimxu l-qudiem u noħorġu minn din is-sitwazzjoni tan diffiċli li ninsabu bħalissa bħala pajjiż u bħala nazzjon. Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers. Aħna bħala UHM Voice of the Workers tkellimna li l-pjan irrid jinqasam f'żewġ partijiet. Għandek il-short term plan li rridu naraw kif sa nintervjenu bi pjan għal kriżi. Hija kriżi nazzjonali u ma tistax tintervjeni bi pjan normali. Hija kriżi u tintervjeni bi pjan ta' kriżi. Tkellimna wkoll ma' Marco Bonnici, il-President tal-Forum Unions Maltin. Aħna rappreżentaw faxxa ovvjament ta' soċjetà fil-każ tagħna huma ħaddiema, u l-messaġġ nistgħu waslu anke l-membri tagħna. U dak li qegħdin noffru anke offrejna anke l-oppożizzjoni tal-mod li waslu l-messaġġ b'aħjar mod possibbli biex nerġgħu nħarsu lej in-normalità. Imma n-normalità hija għandha tkun b'impenn li jkun hemm il-bidla. U t-tibdil li huwa meħtieġ isir għandu jsir. Matul din il-laqgħa l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Affarijiet Parlamentari David Aġus u mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli.